Il-kandidata tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija, irid isolvi problema li sal-ġimgħa li għaddiet kien ħaseb li solva. Dan xwara li Gazzetta Kulħadd żvelat li kellu ftehim ma' Jean-Pierre De Bono biex dan tal-aħħar iċedilu s-siġġu parlamentari bi ftehim li martu Kristi De Bono tkun viċi kap, id-deputat li tela mis-7 distrett kien iffaċċat bi kritika qawwija u fl-aħħar jiem daq l-irtirata. Kritika kemm minn dawk li internament qed jopponu l-kandidatura ta' Delija kif ukoll mid-distrett b'ħafna jgħidu li De Bono se jispiċċa fl-istess sitwazzjoni ta' Teris Komodini Kakija li wara li rebħet is-siġġu fuq it-8 distrett elettorali kienet se tiġħdu biex tibqa' membru tal-Parlament Ewropew. Kariga li beda jissemma li l-istess De Bono kien interessat jieħu li kieku Adrian Delija jirbaħ l-elezzjoni għal kap u jċedilu s-siġġu. Iżda jiem ta' pressjoni bidlu kollox u wara 5 ijiem Jean-Pierre De Bono ħareġ ċiċċat l-aħbar li sejjaħ gidba u invenzjoni totali. Però l-aħbar u l-ftehim komplew isostnuhom imkejjen fil-Partit Nazzjonalista li spjegaw kif mimxejn aktar mill-fatt li Jean-Pierre De Bono dam 5 ijiem biex jiġħadha bħala prova ta' kemm kienet minnha. Li hu żgur li issa Delija għandu sfida ġdida dik li jrid isib deputat ieħor li jċedilu s-siġġu.